7 ġimgħat biss wara l-bidu tal-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea intlaħaq ftehim importanti għal ġlieda kontra l-evażjoni tat-taxxa. Dan waqt il-Kunsill għall-Affarijiet Finanzjarju u Ekonomiċi fi Brussell l-ECOFIN u l-ftehim huwa teknikament magħruf bħala l-Anti-Tax Avoidance (ATAD 2). Dan huwa maħsub biex jippreveni l-evażjoni tat-taxxa u ħassil ta' flus minn kumpaniji internazzjonali. Dan se jsir billi tinġabar lista ta' pajjiżi terzi li ma jikkoperawx mal-liġijiet Ewropej dwar it-taxxa bilan li dawn ikunu esklużi minn negozju mal-pajjiżi Ewropej. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna qal li l-ftehim huwa prova ċara ta' kemm pajjiżna huwa kommess fil-ġlieda kontra l-evażjoni tat-taxxa. Speċjalment fl-isfond ta' ġara fil-bidu ta' dil-ġimgħa bi kritika ħarxa fuq Malta illi għandha xi tax regime illi għandha biex tistħi minnu jew allura tieħu ċertu vantaġġi u allura sa tkarkar saqajja meta fil-Presidenza u rejna li dan huwa veru xejn. Fil-fatt rejna illi mal-ewwel opportunità tellajna mill-ewwel dan il-fajl illi kien inbeda minn ta' qabilna, però kien weħel għall-affarijiet li għadni kemm semmejt. U irnexxielna napprovawh. Ġifieri dina ġabet l-amminazzjoni tal-pajjiżi kollha fil-Kunsill. Il-Ministru spjega kif dan huwa l-aktar ftehim riċenti mingħata ta' miżuri li ttieħdu bilan li titwaqqaf l-evażjoni tat-taxxa f'kumpaniji internazzjonali li tista' tkun detriment tal-bażi tas-sistema tat-taxxa f'pajjiżi Ewropej. Il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Valdis Dombrovskis kien sodisfatt bl-imbottatura tal-Presidenza Maltija kontra fenomenu li seta' jemmina l-istandard li l-Unjoni bniet tul is-snin. Fajnejh dan il-ftehim se jkun protagonist fl-assigurazzjoni ta' tassazzjoni effettiva tal-kumpaniji internazzjonali. The measures follow on the deal already reached last summer to block the most common loopholes used by multinationals for tax avoidance in the EU. We are happy to see this deal coming soon after the original Commission proposal. Il-lista tal-pajjiżi li ma jikkoperawx li trid titlesta sal-2017 se tintuża wkoll bħala mezz ta' prevenzjoni mill-frodi u mill-ħasil ta' flus. Malta ħendiljata tajjeb u il-proċess issa beda l-esperti se jibdew jagħmlu x-xogħol tagħhom u da fl-isfond tal-Iżvizzera, fl-isfond tal-Amerika, ġifieri dawna qed jiġru ħafna affarijiet fir-rigward u Brexit fil-każ ta' taxxa u allura sensittiv ħafna. Imma Malta nista' ngħid anke meta kelli diskussjonijiet mal-Ministru Ġermaniż u oħrajn qed jammiraw il-Presidenza tagħna il-women business.